Il-kċina hija waħda mill-aktar kmamar fil-palazz tal-Inkwiżitu li tagħtik idea tal-ħajja ta' kuljum f'dawk iż-żminijiet. Sa l-aħħar gwerra kienet għadha tintuża mill-uffiċjali Ingliżi li kienu stazzjonati hawn. Il-kċina fiha l-forn, il-fuklar u l-mejjilla. Fornuta b'kollox u kollox tal-ġebel. Il-kenur tgħid kemm kont trid trewwaħlu sakemm jaqbad? X'tistenna palazz bħal dan? Naħseb li kien ikun irid ukoll tajjeb l-Inkwiżitu. Miġjublilkom minn Finbank.